Matteos Grasso, miħaj fl-studio issa. Kif inti hi? Tajjeb ħafna, thank you tal-istedina. Thank you tal-li tiġi u tkompli teduka l-nis. Il-biraħ kombinazzjoni għas temmen inti titħol feles. Eżatt. Il-biraħ kell il-psikoterapista Emma Beck u bdiet titkellem fuq il-menopawza. U naf l-lum inti ġejti preparat biex titkellem fuq il-menopawza u d-dieta. Ekku. Menopawza u x-xaħam. Fidejk. ħafna jaħsbu jew jibżaw illi għax daħlu fil-menopawza daqshekk. Ħajjħxienu. Bil-fors, m'hemmx għażla oħra. Ġifieri dik mitt. Skont, huwa dejjem kif ngħidu x'tagħmel illi ħajħollu jorbot. Ma nibdew bil-mod. Mela, meta aħna nitlu fil-menopawza, jibda jilab dak jedru l-estrogen. Eżatt. Illi jekk jola wisq jekk ikun baxx wisq, it-tnejn isibu li jkontribwixxi għal żieda fix-xaħam. Sewwa. Illi meta mara tidħol fil-menopawza, dak ix-xaħam hemm aktar ċans li jibda jinġema madwar iż-żaq milli postijiet oħrajn. Ma dik l-ewwel qabel kollox. Hemm tendenza li minħabba hot flashes u fatturi oħrajn dak li jkun ma jarqodx sew jew ma jarqodx biżejjed. Hemm ukoll tendenza illi b'mod naturali nibdew nitilfu ċertu muscle tone għax nibdew nixxieħu, ejja nsejħu dik il-kelma, tajjeb nikbru il-propja kelma adattata. Ma naħmilix dik il-kelma nixxieħu. U bagħad hemm fattur ieħor illi dak li jkun jista' jkun li jiġi aktar insulin resistenti għall-insulina. Sewwa. U ħanarawhom naqra kollha kemm huma u naraw x'nistgħu nagħmlu fuqhom. Ħanibda mill-aħħar waħda x'liktar waħda tkun friska f'moħħi taf kif jien. Insomma, mela, biex aħna kemm jista' jkun nirriversjaw għad il-problema li nkunu resistenti għall-insulina. Sewwa. L-ewwel qabel kollox hemm il-ħabib tagħna l-intermittent fasting, is-sawm, illi sab li għandu impatt dirett fuq dil-famuża insulina. Mela aħna fuq parir dejjem tat-tabib, jekk pereżempju nieħdu l-insulina bħala mediċina, jekk għandna history ta' eating disorders, jekk pereżempju hemm fatturi oħrajn bħala jilab ħafna zokkor, dejjem nieħdu parir mediku. Imma għal-maġġoranza l-kbira tan-nies dan il-fasting li ħana ngħidu sma jien ħanagħmel bejwet u ieħor 16 sija konsekuttivi, inkluż il-lejl mela 8 minnhom suppost inkunu reqdin, ħanaqqadha ma' wieħed mill-punti li semmejna illi meta mara tkun għaddejja minn dawn il-hot flashes għax ma torqodx biżejjed, meta aħna ma norqodux biżejjed l-għada jkollna aktar ġuħ. Mhux hekk. Ikollna inqas determinazzjoni biex niċċaqalqu, aktar forsi mmorru għal-friġġ biex nedew, biex niżvogaw, aktar nieħdu kafe, u hemm tendenza kafe, jżidlu t-sokkor u l-ħalib, so on and so forth. Mela, diġà l-qatna tnejn. L-insulin resistance ħanejnuha ħafna bil-fasting, u koll importanti ħafna li kifet ngħidu dal-irqat nippruvaw intejbuh billi forsi anke nsibu ħin biex noqdu naqra siesta wara nofsinhar. Eżatt. Tajjeb, kollox jgħin. Ġifieri mhux bil-fors tagħmel 8 konsekuttivi, l-ideali huwa hekk. Imma anke jekk insibu daw il-power nap. Li ħajjin ukoll ħafna għal din insulina huwa li nażlu ikel li huwa kemm jista' jkun naturali. U li jgħin ukoll aktar minn hekk huwa dak l-ikel naturali ikun l-aktar ibbażat fuq proteini. Sewwa. Mela dik il-mara illi tixtieq tibqa' b'figura tajba, illi żomm ix-xaħam baxx waqt li iżomm it-toning tagħha jew iżidu, trid tmur idealment għal ikel bħal ħut, laħam abjad, laħam aħmar, bajt, Greek yogurt. Naqtaw il-carbs jiġifieri. Mhux as such, qed nafsu issa iktar fuq protein. Għax dak ħajjin ħafna. Imbagħad fejn jidħol il-carbs, l-aħjar li nġibuh huwa minn dak li jgħidulhom fibrous carbs. Carbohydrates li jtik numru mhux ħażin ta' fibra. Sewwa. Fosthom il-ħaxix. U hemm spektrum kbir ta' ħaxix nistgħu nvarjaw minn nikla l-oħra minn ġurnata l-oħra. Dak il-fiber ħajjina ħafna wkoll, speċjalment anka għal dik il-mara li tkun għaddejja mill-menopawza. Issa, fattur ieħor importanti huwa l-exercise li nagħmlu. Mela, jekk tikkumpara żewġ persuni li tnejn forsi daħlu fil-menopawza, ħanivvinta numru, ejja ngħidu tnejn għandhom 60 sena. Persuna li tkun attiva u persuna li le, tara li hemm baħar bejnietom jikkumbatti diġà. Issa llum 60 mhux persuna kbira, tajjeb, imma jekk tara persuna li huwa fit, li huwa atletiku, u persuna illi ma tantx tiċċaqlaq tara differenza mhux biss fid-dera, imma anke fil-ġilda, fl-enerġija ta' dak li jkun, u da kollox ħarġa ġib l-oħra. U aħna nissuġġerixxu dejjem xi ħaġa sempliċi. Nofsija kollox, imqar darbtej idealment 3 jew 4 fil-ġimgħa, illi fihom jekk jista' jkun ħanħadmu l-muskoli kollha ta' ġisimna, speċjalment il-muskoli l-kbar. Jiena anka l-bira u nħobb ngħidha ħafna din l-idea, l-impressjoni li għandna li għax il-mara għaddejja mill-menopawża sa spiċċat. Vera ddejjaqni fil-fatt. Jekk inti tisma' l-kelma menopawża, pause. Sakemm il-mara tagħmel transition, aħna l-bniedem jinbidel. You pause, imbagħad terġa' tadatta
Għax ovvjament inti mill-adolescenza, minn tifel ħassir youth, minn żagħżugħ u mbagħad issir adult. Issa l-menopawża tagħmel pawża kemm tagħmel din it-tranzizzjoni, issib l-affarijiet li huma tajbin għalik u terġa' tirregola li l-knisek u terġa' tafas play. Palma kienet il-pandemija, il-menopawża tista' tkun dik il-pawża. Tajjeb, li dak li jkun jgħid x'nista' nagħmel aħjar minn issa l-qudiem. Daqshekk. Kemm hawn individwi, kumpaniji illi għax għaddew milli għaddew mill-pandemija, tant irristrutturaw u tejbu affarijiet illi llum qegħdin aktar b'saħħithom milli kienu fl-2019. Sewwa. Jiġifieri, u din il-menopawża se tkun l-istess. Jekk tgħid ħanara sew xi nagħmel jien fejn qed nintelaq, pereżempju, fejn għandi tendenza illi m'iniex qed nikol ikel sew, fejn pereżempju qed indum nara t-television jew nagħmel jew intektek fuq il-mobile u qed nilifli mill-irqad. X'nista' nagħmel aħjar biex kemm waqt il-menopawża u speċjalment warajha noħroġ minna flying colors. Jiena bħal kulħadd noqgħod inqalleb fuq l-internet u ġieli joqogħdu jitilgħu dawn ir-riklami tad-dieti tal-questionnaire li tagħmel online. U jkollok il-figura tal-mara bletajiet u l-intermittent fasting kif isir iktar ma tikber. Dik tgħallem jew le? Jiġifieri li tbiddel il-ħin tal-intermittent fasting. Mela, da dejjem ikun hemm min anke joħroġ bidejat differenti. In ġenerali ħampoġġu għajek illi huwa rekomandat li dejjem nagħmlu 16 sija konsekuttivi. Iktar ma' persuna qribhom dawk, iktar aħjar. U għalfejn 16 sija jiena persuna toġobni l-aktar. Għax qed ħallilek numru ta' sigħat li huma 8 illi fihom imbagħad ħadd jiekol dak li kelli għandek bżonn għall-ġurnata. Għax ma nafx inti, imma jien jekk ma nikolx biżejjed ħankun qed inħossni li it-training bla enerġija. Indomak eżatt bla enerġija qed indum iktar biex jgħaddi li tuħ tal-aħab. U ma jkollokx kważi jabtit tagħmel affarijiet oħrajn ta' kuljum. Allura dawk it-tminsjat huma importanti biex fihom idaħħal żewġ klieta ikliet illi tak biżejjed vitamini, kaloriji u enerġija għall-ġurnata dakinhar stess u anke għall-għada ħalli inti tkompli b'dik ix-schedule ir-rutina li tajt 16 siegħa. Sajjem mela qed nieħu ilma, kafe iswed, te iswed, allura dejjem bla ħalib u bla zokkor, l-ilma jista' jkun stilio sparkling, nista' anke nagħmel xi te organiku, tajjeb, u mbagħad fil-ħin li ħanikol li għandi nikol. Dan għal-min li joqgħod jagħmel trial and error id-daret jisma' lilek, imma mbagħad jekk tridu tħaffu l-proċess, morru għand min jifhem. Jagħmlilkom pakkett tailor made isibu kollox lest u inti timxi fuq għax ħafna minna dik li jaqtaw qalbna. Naqtaw qalbna Mattew sibta tgħid xillimni għal sensajja, raqqas naf mi fiħa nibda, niftaħ il-friġġ, ħanixtri, mela inti tmur, isib kollox lest, tituk karta. Ara għandek din il-mil u chicken jew, u inti tippjana l-ġimgħa sħiħa. U plus, ħanżet miegħek skużani, Stef, illum tantaw servizzi li anke jwassulek li kell id-dar. Veru, għandek l-għażla. Tista' jażlulek id-dar u tikol minnu. Mela kif għandek coach għall-exercises, kif għandek nutritionist għad-dieta, għandek min anke jwassalek li kell id-dar. Illum raġuni ta' tieħu l-inizjattiva, tieħu l-azzjoni. Għax jekk għal dak li jkun vera hija issue jew hija problema, naraw x'ħanamlu. Għal min huwa differenti mhux ħajara progress, anzi ċans ikun li jibqa' sejjer lura għax il-bniedem qatt ma jgħid jiena qiegħed hawn ħanibqa' kif jien. Jew il-qoddim jew lura ħamorru. U għal dik il-mara li għandha familja u għandha tfal, id-dieta tkun ibbażata fuq healthy eating, jiġifieri m'għandekx problema biex iżżomm l-istess dieta bilanċata għall-familja kollha, għax ħajjeklu tajjeb żguru. Dik dejjem u dejjem għandek dak il-ftit persuni li jgħidu lek u jaqlik il-healthy, però anka jekk inti qed tagħmel għalik u forsi għall-partner tiegħek u għal xi ħadd mit-tfal u għal xi tifel tiflot qed tagħmel differenti. Min ħajkol minn dak il-ħelti ħajgawdi, naturalment, bad bizmin, kollox ħajindera ġifiri. Jina niftakar ommi, kienet tagħmel il-platt, dak li kelli ma nħobbx kienet tgħidli ibda bih u spiċċa bl-iktar toma li toġbok. Ma pereżempju kienet tagħmel lilna il-ħaxix, il-laħam u l-patata. Kont nibda mill-ħaxix għax laqas li kien joġobni, bat il-patata u nispiċċa bil-laħam. Kont nispiċċa b'toma tajba, ġifieri. Ullum nirringrazzja. Pereżempju, Ermija il-bieraħ taf x'għamilt? Għamilt biċċa salamun, igriljajta fil-forn. Mbagħad għamilt sodda ta' ħass. Proset. Bajtibes, ġifieri u tintela u tibda tgħid għax ħafna nies jgħidulek dan ikel tal-asafar. Ma jkunu veru xejn, tinfaqa' u tinfaqa' tajjeb jiġifieri u tħossok sodisfatt li kilt sew. U mhux tibqa' bloated, ċertu ikel iżommok. Bloated, importanti li nixorbu wkoll Matteo. 100%, għaw ħafna termini li wasal iż-żmien neħilsu minnhom. Dak ikel tal-asafar, dak ma jimlinix, jiena neħxin bl-ilma, daw kollha ħmerijiet, tajjeb. Min ma jikolx bħalla safar, jenu użaw dik il-kelma, ikunu normalment xi persuni
Żejjed, tajjeb, ġifieri aħjar tikol ta' sfur milli tikol għal tliet min nies, ħanpoġġu hekk. L-ilma huwa fundamentali u għalhekk dak sabiħ tas-sawm illi inti f'dawk it-tmien sigħat li m'intix qed tiekol hija l-opportunità biex inti tixrob għax l-ilma ħajimlik, l-ilma ħajtik is-saħħa, l-ilma ħajżommok għaddej, ħajħallik ikkonċentrata fuq dak li qed tagħmel, m'għandekx għalfejn tibqa' min jgħidlek kif ħatwassal il-ġurnata jekk ma tikolx filgħodu. Ħmerija babaw, għax meta l-ġisem jiekol joqgħod jikkonċentra biex jiddiġisti dak l-ikel. Jekk inti qed tikkonċentra fuq li qed tagħmel, knowing illi mbagħad ħadd ikol wara, il-ġisem meta kielt imbagħad ħajfoka fuq dak l-ikel. Għax m'għandekx riżorsi oħra biex toqgħod tiffoka biex taħdem, mela inti fil-ħin li għandek taħdem ħataħdem idealment tkun sajjem, meta wasal il-ħin li tikol u mbagħad wara tkun aqra break. Proset, jibqal dejjem. Thank you lilkom. Tkun magħna fil-ġimgħat li ġejjin hekk Alla jrid nixtieq lek il-lejt it-tajjeb għax